F'sitt xhur mit-tnedija tal-Helpline 138 daħlu aktar minn 17,000 telefonata b'medja ta' 94 telefonata kuljum. In-numru 138 qed jintuża mill-pubbliku biex fost oħrajn jirrapporta kull xorta ta' abbuż u tħassib f'binjiet u siti ta' kostruzzjoni. Stqarrija tal-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni kwotat lil kap tal-operazzjonijiet ta' Servizz.gov, Andrea Arciola, jgħid li l-aġenti li jirċievu telefonati qed ikomplu jitħarġu skont it-tħassib tan-nies. Tallimna ħafna x'inhuma l-mistoqsijiet għaliex it-taħrik li jrid ikun ibbażat fuq dak il-preokkupazzjonijiet u l-mistoqsijiet illi qegħdin isaqsu n-nies. Qed intejbu ħafna l-effiklenza bi 50 sekondi u dan joħroġ ukoll mill-istatistika li naraw 50 sekondi min ikrempel fuq din il-helpline 138 qiegħed jaqbad magħna. Qiegħed xi ħadd li qed jisimgħu fuq il-preokkupazzjoni illi qed ifakkra. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni, John Nattard, wera ruħu sodisfatt bl-impenn tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-xogħol u Servizz.gov. Stqar li dan is-servizz kien kruċjali biex dawk affettwati mill-kostruzzjoni jew mħasba dwar is-sigurtà tal-ħaddiema fuq il-post tax-xogħol jingħataw leħen. Qal li ċifri huma inkoraġġanti u jixdu l-impenn tal-awtoritajiet li qal qed ikomplu jtejbu s-servizzi offruti. Dr. Nattard temm jgħid li dan is-servizz qed jiġi komplementat b'servizzi addizzjonali ewlieni fosthom l-għajnuna minn avukati u periti li jassistu lil dawk affettwati mill-kostruzzjoni.